Unħallu l-diskussjoni l-għaddeja u ħot ħafna fuq id-drogi, nixu biex nintaqaw mal l-ewwel grupp fuq Mill-Garaxx illum l-ewwel ġimgħa. Fil-fatt ġobna ħafna kif introduċija Karlo l-ewwel bħala l-ewwel grupp. L-Ophidian Twin. Issa, nitkellmu naqra fuq l-istil tal-mużika ta' Ophidian Twin, nixtieq minn għandkom inkun naf minn fejn oriġina dal-istil u hekk kellux jaqsam. Mal kwalità ta' mużika li tħobbu tisimgħu intom meta tkunu d-dar jew fil-karozza insomma. L-istil tagħna bħal speċi beda imħawwet, bħal speċi ħadd ma kellu l-istess stil, kulħadd stil differenti minnu hopek, minnu hopek. Bħal speċi mbagħad għadna qed nippruvaw naqdu l-stil li kollha tagħna. Nippruvaw nagħmlu x noħorġu. Pruvaw n-esperiment u naħseb li nixjenna. Iktar kummenti. Jena l-aħħar wieħed kważi dħalt fil-grupp ġifieri u dħalt sib diġà l-istil beda jifforma. U ma l-istil tiegħi li huwa rock ma mhux heavy ngħidlek. Daħal sew ukoll tal-grupp. Jody huma ġenbi. I'd like to assume ħabba li Jody huwa Ingliż, issa ħniblu naqra l-lingwa. Jody, I'd like to ask you a question simply because you're more a foreigner actually. Do you think that Maltese music as such, now that you're a part of it, has improved or has it reached its limits? Well, I think that music all over the world, not only just in Malta, but everywhere around the world, can always improve. I don't think there's ever a stage where music can stop improving, you know? You can have a classic side of music which is perfection almost. You can have that to a perfect level, but as far as rock music and all the other styles of music, there is always improvement. Interesting. Another question. Let's look at the image now. Għanħarsun għara lej l-image tal-group fil-fatħana ġana il-bu l-lingwa fil-bajzajr bil-Gliesi. Dan l-image illi mux bħali tal-suċ lejja jessa ġifiri, ma da l-image ta' ħafna xartu ilu ġinsim għattajn vera bħal tijaj, ma għappariti minnek. Dan ġgiget, suħet l-leder konna bħġi ġiġu l-mulaw, anki sarbunek ma kunxim għatta ma t-ilbsux. Din l-attitudni li l-poplu jaħseb illi dan iwassal għal-karattru mkisser biex najdu għek biex nkunu mizjet dan t-għert. X'taħsbu inti fuq dal-kummenti? Well, paspaċi iż-żożija dik li tagħmel u paspaċi kulħadd jibda jipprova min jilbes hekk, min jilbes hekk. Naħseb jien ma tagħmilx effett għan-natural tal-bniedem ġiel issib min għax jaraħ b'ħafna beġġies u ġgiegħet jgħidu hekk imħawwet mentri jkun aħjar minn ħadd ieħor. Jiena naħseb illi jekk ma tagħmilx hekk fiż-żożija jisek mejjet paspaċi. Kumment ma twieħed li għandu xagħru twil u ġgiegħet u beġġies u x'naf jien, xi tgħid lilna inti? Jien naħseb li min jieħu impressjoni ta' bniedem xagħru twil ju forsi drogat u mħawwet għandu żball kbir. Għax lajlek jiena li qatt ma mistej tibda tip ta' droga b'xagħru twil hemm ħafna jaħsbuni drogat. Hemm ħafna jiġu fuq jisaqsuni minn fejn ħajjixtruha u jien dima mbiħħiex jiġifieri biex kunu tafu. U ma nistax nifhem għalfejn du l-impressjoni, anki ħarsu lek blikraħ eżek għandek it-tiegħu, ma nistax nifhem għalfejn dil ħaġek mali rak deħel b'xarek twil dob xagħru twil mħawwa da bil-forsi fehem. Umbagħad issib ħafna li qegħdin f'assoċjazzjonijiet jgħinu jagħtu kontribut ieħor. Pereżempju f'post Fiteni fejn kemm ħafna gruppi kien sar kunċert favur id-drogi, naħseb fis-self-help kien flejti ma nafx xiex. Daw kulħadd nies li suppost imħawwet kollha taw kontribut kontra drogi. Mistoqsija oħra li xtaqt nistaqsilek darba hija x'taħseb li hu l-attitudni tal-poplu Malti in ġenerali, l-aħħar mistoqsija fil-fatt. Lejn il-mużika ta' gruppi bħalna, gruppi Maltin mużika rock. Jiena naħseb li hemm bżonn forsi daqsxejn iktar għajnuna, kemm mill-organizzaturi u kemm mis-sapport, għax qegħdin daqsxejn lura f'dal affarijiet. Jiena nippreferi jkun hemm iktar affarijiet organizzazzjonijiet u konserts oħra. Tajjeb, dal-mistoqsijiet jisum seklu għaddej fuq imma maqluna li sarin għalħin, fil-fatt ħanaddu għal tieni slot tagħhom. Il-number li jisima Cameron's Closet.